Hemm bżonn li jsir titjib fil-qrati tal-Gżira Awċija. Għalet dan l-imħallef Joanne Vella Kuxkiri meta kienet qed titkellem fl-ewwel seduta tagħha bħala maġistrat. Hi insistit li fil-qorti ta' Għawdex hemm nuqqas ta' spazju u mhux den li l-ħaddiema jaħdmu fl-umdità. Hija qalet li minkejja dan kollu xtaqet tirringrazzja lill-istess ħaddiema għall motivazzjoni tagħhom fix-xogħol. Il-President tal-Kamra tal-Avukati Luis De Gabriele filwaqt li ta' merba lill-imħallef Joanne Vella Kuxkiri fl-okkażjoni tal-ħatra tagħha tenna li din hija ħatra magħmula mill-Bank tal-Maġistratura. Il-Kamra tal-Avukati dejjem kienet tal-fema li għandu jkun hemm ċertu bilanċ bejn ħatriet li jiġu mill-Maġistratura u dawk li jiġu mill-professjoni libera u mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-President tal-Kamra tal-Avukati qal li fi żmien pjuttost qasir li ħadmet bħala maġistrat irnexxielha tikkaratterizza l-prestazzjoni tagħha b'effiċjenza u preparazzjoni, anke f'każi li jistgħu jkunu diffiċli. Irnexxielha wkoll tibni reputazzjoni li ma tħallix kawżi għas-sentenza mingħajr ma tagħti s-sentenza meta tkun skedata. Li naqset ħafna mill-backlog fosthom irnexxielha tiddeċiedi kawża li ilha pendenti fil-qorti ta' Għawdex għal iktar minn 40 sena. Luis De Gabriele temm jgħid li dan is-sens ta' impenn, dixxilpina u effiċjenza li Joanne Vella Kuxkiri uriet fi żmien li okkupat kariga ta' maġistrat jawgura tajjeb għall-karriera tagħha bħala imħallef u għall-amministrazzjoni tal-ġustizzja b'mod ġenerali.